Żewġ siti li jinsabu f'Bur ta' wara l-Andar fiż-żona industrijali ta' Bulebel u li huma taħt ir-responsabilità tal-Awtorità tal-Artijiet ġew trasferiti b'ċens temporanju għal 50 sena lill-Fondazzjoni Inspire, għaqda li tipprovdi edukazzjoni speċjalizzata, terapiji u programmi fil-komunità li jippromuovu l-inklużjoni u l-iżvilupp personali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministeru responsabbli mill-Artijiet qal li dan il-pass jassigura futur stabbli għal din il-fondazzjoni u jippermetti aktar investiment fil-faċilitajiet u fl-iżvilupp kontinwu ta' Inspire. Il-Ministru għall-Artijiet Owen Bonnici qal li dan il-pass importanti issa jkompli jsaħħaħ il-ħidma ta' Inspire fis-soċjetà għax qal sa tkun tista' tippjana u tinvesti fit-tul sabiex tkompli toffri servizzi ta' kwalità u appoġġ lil persuni u lil familji li jiddependu minnha. Li qed nagħmlu huwa sinjal ta' fiduċja kbira fil-Fondazzjoni Inspire għaliex qed naqbdu 5,000 metru kwadru ta' art li hija tal-Gvern u ngħadduha lill-Fondazzjoni Inspire b'titlu ta' ċens temporanju għal 50 sena. Li dan huwa titlu ta' ċens b'saħħtu ħafna illi jagħti opportunitajiet ġodda lill-Fondazzjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Inspire Antonello Gauci innota li Inspire tgħin lil madwar 1000 ruħ kull sena flimkien mal-familji tagħhom permezz tas-servizzi varji tagħha. Dan it-tip ta' arranġament jippermetti l-Inspire Foundation biex tista' tippjana b'mod ħafna aħjar għall-futur. L-għan tagħna hu li dejjem nistgħu nagħtu servizzi aħjar lit-tfal u adulti b'diżabilità. It-trasferiment ġie ffirmat ukoll mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella.